Kert, YouTuber ta' Arsenal, programma Harmik Zone. Fejn magħkom ħankun qed niddiskutu nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ rebħa komda bejn Sheffield United u Arsenal. Kienet rebħa li tassew żgur mistħoqqa mit-tim tal-Arsenal, rena l-istess formazzjoni li ddeċida li joħroġ biha Arteta bħalma ħareġ l-aħħar logħba kontra Newcastle, l-istess l-11 li huma Raya, Ben White, Saliba, Gabriel, Kivior, Odegaard, Havertz, Jorginho, Rice, Saka u Martinelli. Ġu għall-logħba, bħana l-ewwel ħaf, l-intensità bdejna nilagħbu futbol kif iridu aħna, żammejna l-intensità dejjem għolja, ħaġa li timpressjonani fit-tim tiegħi huwa li malli nitilfu l-ballun laqas jgħaddu 5 sekondi, bum nerġgħu nirkuprawh, ħin kollu ġejjin, ħin kollu rridu iktar, kulħadd jaf li dan il-lig huwa verament tqil u l-goals jistgħu jkunu fattur kbir li għamlu differenza għat-titlu tal-kampjonat. Issa għandna l-aħjar rekord ta' goals, l-inqas tim li qlajna goals u l-iktar tim diskujajna goals. Hemm saying bl-Ingliż li attack wins you games, defense wins you titles, ġifieri importanti li nibqgħu b'din il-forma u ma naqalgħux goals. Għandna difiża verament soda, bla dubju, il-mod ta' kif nkunu high pitch, il-mod li high line sorry, fullbacks in-line mal-midfield ħin kollu, Saliba Gabriel bis fuq wara, nilabu fil-ħaf ta' tim tal-avversarju biraħ Sheffield United kienu fgati bħala futbol li nilabu aħna bla idea sefu fiha qabdu jagħtu pass turi dominanza fit-tim tal-Arsenal u inna naraw issa din is-sena speċjalment sena 2024 tal-mod ta' kif qed nilabu konna neqirdu l-ewwel jien li għandna bżonn attakkant, però b'din il-forma li tilabu bħalissa żgur għandna bżonn attakkant li skurja kulħadd f'daqqa waħda. Jien nemmen li dal-coach Beck huwa bravu li kapaċi joħloq stil fej ma nkunx niskurjaw bum kif ġejna minn Dubai bada niskurjaw bl-amment u l-goals nivvintawhom qegħdin. Għandna ħafna goals minn set pieces, speċjalment minn corners, però apparti minn hekk il-mod ta' kif nilagħbu fil-kaxxa u kif nitlu ġol kaxxa tal-bliħ. Kif diġà ftit timijiet jilagħbu bħalna u naħseb jiena dal-aħħar ħadd forsi Liverpool bla dubju, City rajna ma' United ukoll, però xorta mhux jilagħbu sena l-oħra, però nemmen li bħalna bħalissa ħadd minn fl-Ingilterra u naħseb anke fl-Ewropa ġifieri bħala stil ta' futbol. Il-bieraħ kważi tajna 900 pass mhix ċajta l-aħwa biex inkun eżatt 892 pass. Kellna rġajna 45 touches fil-kaxxa tagħhom li wkoll turi dominanza fil-logħba. Il-bieraħ rajna s-sostituzzjonijiet li verament ħadmu u fitjaw, ħadna gost rajna parti u l-Jesus l-tim wara li kienu mweġġajn. Weġġa Martinelli wkoll, nispera li m'għandu xejn gravi, bew jgħidu l-hemm xi ligament ukoll, jalla li ma ċartux. X'jalla żgur li fissa għandna tal-inqas xahar minn ajru. Kwaħt taf kemm huwa importanti Martinelli. L-logħba tal-bieraħ diffiċli tgħid min kien man of the match. Kulħadd jilgħab għal xulxin,
Malli xa titla fil-possess, boom, nirkuprawh u dak jikafel għal il-liħor. Fil-fema tiegħi ma nafx naqbad nażel man of the match. Jgħol li forsi nemmen li forsi play li spikka reġa fil-fema tiegħi huwa Jorginho għal-kemm inqala ukoll ma mhux logħba kollha. Però l-bieraħ għalija Jorginho malli jiġi fil-ballun b'one touch joħloq xi ħaġa mill-ewwel tur il-kapaċità tal-plejer, il-vision li għandu tal-logħba. U parti minn hekk il-mod ta' kif nilagħbu wkoll issa sinkronizzati. Kulħadd ikun jaf fejn ħajkun minn ara ma jħarsu jafu li ħajkun hemm sħabhom. Dejjem għandhom xi żejda fuq il-possess. U dis-sena din naħseb li ranġajna ħafna kif diġà qed malli il-full possession mill-ewwel nirkupraw il-ballun. Nemmen li qed ħafna fuqha fi training di ftit il-ħin li jkollok bla ballun tittar kif ħadd tagħmel biex terġa' tirkuprah. Timit pa' Sheffield, kors betkollu li Sheffield, għalli Sheffield huwa tim ta' relegation bla dubju, il-biraħ wera, reġa' għala damdi moħra. Mhix faċli, ma nemmix li salvaw żgur, però ħatkun interessanti relegation battle bejn Luton Everton, però tista' tgħid Sheffield u Burnley żgur jkunu ġustimiet li ħajġu relegati, però nistennew naraw. Bil-kondet ngħid il-futbol qed nilagħbu bħalissa kif ġat fil-video il-bidu huwa tal-bliħ l-intensità dejjem iżommuha għolja qatt maħna kontenti irridu nibqgħu niskurjaw kif kien jagħmlu s-City qed indaħħlu dil-mentalità ta' killer instinct li x'taqbad tgħid tara l-logħba kmieni kemm jista' jkun mhux dejjem tkun faċli, però kemm jista' jkun tagħmilha. Bħalissa dawn l-aħħar ġimgħat qed nagħmluha regolari, logħba wara logħba. Tista' tgħid li sitt tal-bieraħ erb'u Newcastle, sitt oħra mal West Ham, 5 oħra mal Burnley, 3 oħra mal Liverpool, 4 mal Palace, ġifieri turi biċ-ċar li qed nitalmu u qed inkunu verament perikolużi kull logħba. Nhar is-Sibt logħba oħra importanti ma' Brentford home. Brentford ħadd jaf li huwa tim li ġa Emirates kapaċi jġib riżultat, huwa tim ma sarx tieħdu lightly. Żgur għandhom il-town nerġa' fit-tim li jirranġaw ħafna bih. U tim qed iġġed ukoll biex ma jkunx fir-relegation battle. Żgur għandu bżonn il-punti, però għandna bżonn il-punti wkoll. Nżommu pass il-bot mill-Liverpool City, importanti nibqgħu hemm sal-aħħar. Il-ħadd City u Liverpool, żgur x'għandna għall-punti u jekk nirbħu aħna importanti wkoll li naqbżu tim minnhom, bla dubju jista' jkun x'għad minnhom żgur. Kif diġà għandna l-goal leverage ħafna ħjar minnhom it-tnejn. Ġek l-aħjar riżultatalina jistgħu jiġu draw, ovvjament, jekk jiġu draw nirbħu aħna mmorru fil-quċċata. Però mbagħad għandna wara international break għandna logħba verament tqila ma' City. Dak kien kollox minn naħa tiegħi. Ngħaddu għar-reklami, kif nitlu u niġu għamil reklami ħajdħol Karl Parnis biex jagħti reazzjoni tiegħu bejn Monza u Roma. Grazzi u semminkom. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24.
Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa għall-logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Cari amici, kif aħna? Ekka ma switchej il-bidla tal-coach fil-Roma. X'taħsbu? Kelli raġun? Ta' min jinnota li sissa r-Roma. Sawa, kull ma sofrew hija telfa waħda biss. U telfa li skaturat ruħa wara li għamilna ħaf. Niddominaw lill-Inter. Kif konti ġa il-imbassar minn Diċembru l-għadda issa, il-kampjonat Taljan, speċjalment bir-riżultati ta' dan il-weekend, kompla mhux jimxi lejn Milan imma jiġri. Biss nħallu il-dawk li għandhom il-penthouse jibqgħu jiddominaw għax fuq kollox jixraq ilhom. U mhux ftit jixraq ilhom ħafna. Għax it-tim tal-Inter huwa b'saħħtu all-round. U għanduru mela biex nitkellmu fuq l-iskwadra benamata tiegħi. Riżultat finali Roma 4, Monza 1. Ta' min jinnota wkoll li konna wej. Mela, kien Pellegrini, il-kaptin ta' Roma, li fetaħ l-iskor fit-38 minuta. Wara ftit 4 minuti ġifieri fit-42 minuta Lukaku jagħmilhom 2-0. Dybala fit-63 minuta jagħmilhom 3-0. Paredes minn penalti jagħmilhom 4-0 fit-82 minuta u Carboni inaqqas il-marġini tal-iskor fis-87 minuta l-Monza jew kif ngħidulu il-gowl tal-bandiera għal Monza. Mela, meta tara ftit u toqgħod tara dan ir-riżultat li minkejja r-Roma kellhom wieħed joqgħod jara l-istatistika tal-partita li kellhom inqas xuttijiet, inqas corners, inqas attakki, inqas ball possession, jara kemm ir-Roma taħt De Rossi trasformaw ruħu u saru ċiniċi. U mhux billi jiġi jgħidu vera l-plejers jinżlu fil-ground, imma meta għandek il-plejers qed jilagħbu għalik, meta hemm ċerta stima reċiproka bejn il-coach u bejn il-plejers, ir-riżultati huma garanzija. Nammettu wkoll
għaxina tafu kif inħobb nitkellem abjad iswed li taħt Mourinho kien hemm diversi assenzi minħabba injuries. Biss kif talgħu Alla jbierek dawn l-assenzi naqsu. Noqgħod nara l-affarijiet li jkbu r-Romani u hekk. Kulħadd jgħid li De Rossi ħapos Kristu għax qed iqajjem il-mejtin. Ma God bless qajjimhom sew. Oki, il-lob li labu ma kienx apparti l-Inter, ma kienx dak il-lob li on paper huwa daqshekk diffiċli, biss meta ġiri anke għamilt interventi oħrajn u tkellimt li ċerti skwadri on paper kellna rebħulhom ma rbaħnilhomx. Kien hemm momenti fi anka soffrejna telfiet umiljanti bħalma kienu dawk ta' Genova. It-tim f'daqqa waħda trasforma ruħu, forsi min jaf qed jagħmel mirakli De Rossi, imma jien minn dejjem hemm min f'dan it-tim, speċjalment meta rajt li il-kampanja akkwisti li saret għalija waħda mill-aħjar kampanja akkwisti li kellna f'dawn iż-żmien, minkejja id-diffikultajiet kollha għax hemm differenza kbira li inti jkollok carte blanche bħalmu mal-Manchester City, il-PSG u timijiet oħrajn rinomati għalli jkollok teams li dawn għandhom ċerti penalità u ċerti restrizzjonijiet. U ħaġa li dispjaċini ferm hija di u iktar ma' żmien qed jgħaddi għalkemm kont diġà għedta, imma iktar ma' żmien qed jgħaddi iktar qed tiddispjaċini huwa l-fatt li sfortunatament wieħed li bata inġustament huwa Thiago Pinto. Kif rajna Thiago Pinto qabel telaq taġix rigali sbieħ lir-Roma lill-Angelino, plejer li huwa ħafna utli u qed ikun utli għar-Roma għax ta' min isemmi li rari konna naraw dawk it-tip ta' crosses ġejjin minn fuq il-linja u apparti minn hekk tana ġojjel li jekk ħanafu nkun nikkuraw u r-Roma ħesta portuħu ħajnuh huwa Baldanzi. Għalkemm Baldanzi qed jissejjaħ qisu l-eredi naturali ta' Dybala biss ikoll nafu x'tip ta' pleru. Jien nemmen ħafna fih, hija naħseb akwist importanti ħafna r-Roma nagħtuh ċans jikber, ma rridux ninsew li l-pjazza ta' Ruma mhux il-pjazza Tempoli, kien hemm plejers li kienu fi pjazza oħrajn għamlu diversi żmien tajjeb u mbagħad kif ġew Ruma kienu flop, allura nemmen li bis-saħħa ta' Dybala u kemm bil-karattru ta' Baldanzi nemmen li dan l-akwist hekk importanti wieħed mill-aħħar akkwisti ta' Thiago Pinto ħajservi ħafna r-Roma. U meta tqis u tara x-xogħol li għamel Thiago Pinto, sfortunatament li fid-dinja mhux kollox jiġik tajjeb. Aw plejers bħal pereżempju Maldini, żgarrab Decateler, issa kellek issemmi Maldini ejja naraw imma Maldini kemm għamel affarijiet u kemm kien kapaċi jibni t-tim tal-Milan li rabu anke suċċess. Jiġifieri di li għodu nikkritikaw il-Thiago Pinto. Jien qed nerġa' ngħidilkom li nħossni id-dispjaċut ftit li telaq għax kellu jġor salib li sfortunatament ġie impost fuq, imma il-ħajja diki. Jiġifieri u kellek tgħid li karġ taħseb fuq u jien ngħidlek inti 8.5. Għax titqis li Thiago Pinto u għalhekk xtaqt li niddedika ftit ħin ukoll fuq illum għandi tal-YouTube channel li Thiago Pinto għamel affarijiet barra Roma. Trid tqis li dak kellu ball eżuberi u sewwa ħafna żbalji minn ta' qablu biex hu seta' jaħdem. U minn hawn perswasni Musserani jew ħajismani ma nixtieq ngħidu Thiago Pinto grazie per tutto quello che hai fatto alla Roma. U il-fatt li jissadu ma nstabx id-DS nittama forsi jerġa' jġihom ripensamento il-fred kienu forse anka u biex jerġa' jiġi integrat għax naħseb li tidra l-ambjent Roman mhux daqshekk faċli
u ambjent differenti u why not. Daw jiġru affarijiet fejn ikun hemm relazzjonijiet u mbagħad tirrealizzanti xi tlift jew x'mamilx u min jaf. Jiena jekk jerġa' Tiago Pinto għal kontrarju ta' ħafna bċiela li minn għalhom jifhmu fil-futbol ma jkunu jifhmu f'xejn jien nerġa' nilqgħu lura abbraċċ aperti. Fuq il-logħba ta' min jinnota wkoll di Pellegrini bħalissa nirringrazzjaw l-Alla minn stato di grazzja qed jilgħab immensament tajjeb, nispera li jibqa' hekk speċjalment issa wkoll li t-tim nazzjonali Taljan ħajaffronta daqsxejn impenji mhux ħażin. Fuq Lukaku reġa' sab ix-xibka għax kien hemm min qal għax Lukaku messa xejn. U għedha mhux kull center forward ikollu l-off days tiegħu reġa' ma saba x-xibka. Dybala nispera li jibqa' 100% kif inhu għax rġajt qed nara d-Dybala li kien fil-bidu meta kien ingħaqad mal-Juventus, ġifieri qed naraw Dybala Rinat u Paredes beda lura fil-ġerarkija tar-Roma u middera sappostu qed jagħmel xogħol utilissimu ħafna u nispera li dan ir-ritmu jinżamm. Rigward l-ottimizmu għar-raba post, illum nista' ngħid li ninsab ferm aktar ottimist li dan jintlaħaq qudiemna hemm timijiet li nemmen li fl-opinjoni tiegħi dawn jew forsi nħabba l-organiku jew forsi nħabba l-esperjenza nemmen li jistgħu jiżolqu. Iż-żmien bħas-soltu ħajtina parir imma issa ikkonċentrati jekk Alla jrid għall-logħba home kontra l-Brighton ħajkun test kbir għar-Roma, speċjalment għal De Rossi wkoll li dan m'għandux din l-esperjenza, ħanaffrontaw coach li jien inħobb ħafna u kieku m'hemmx De Rossi nixtiequ ħafna jkun mar-Roma De Zerbi u nispera li ir-riżultat ikun dak mixtieq. Jien ma fadal li xejn ngħidilkom, grazzi dalli dejjem issegwuna, segwu l-YouTube channel tagħna. Apparti minn hekk ukoll nirringrazzja lill-sponsors ta' dan il-programm u żommu dejjem għajnejkom miftuħin għax il-programmi tagħna ikunu dejjem għaddejjin għandna Formula 1, football, so ibqgħu segwuna u ħallikom fuq nota ta' Grazie Roma. E buona giornata.